Proposta interessanti ħafna u ta' min wieħed jikkunsidra għaliex fiha ħafna vantaġġi. Hekk sostna ma' Net News il-President tal-Istitut tal-Accountants David Delicata għal proposta tal-Partit Nazzjonalista li jitwaqqaf unit speċjalizzata għal riċerka ta' due diligence għal nutara, accountants u professjonisti oħrajn. Delicata spjega li pass bħal dan iwassal għal minimum level of standard għal kulħadd fejn għandu x'jaqsam dak li huwa magħruf bħala Know Your Client jew aħjar KYC. Prassi fejn nutara u accountants fost oħrajn ikollhom id-dettalji tal-klijenti tagħhom permezz ta' proċeduri fejn il-professjonisti jivverifikaw l-identità tal-klijenti tagħhom. Naħseb dan huwa kunċett interessanti, jiġifieri kif fatt qabel u naħseb li wieħed għandu jikkunsidra u jista' jkun hemm ħafna benefiċċji anke bħala ġurisdizzjoni għax ikun hemm organizzazzjoni li tagħmel il-KYC fuq l-istess livell għal kulħadd. Jiġifieri għalija dan huwa pass li wieħed għandu jikkonsidra serjament għax fih il-vantaġġi tiegħu. Ovvjament wieħed irid jara mid-dettall u l-implementazzjoni, ir-responsabbiltajiet ta' min ħajkunu ta' din l-organizzazzjoni ġdida jew kif inqasam mas-service provider, ġifieri hemm dettalji wieħed għandu jidħol fih, imma bħala kunċett, bħala prinċipju, dan huwa kunċett interessanti ħafna. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tindika li dan il-unit li jkun wieħed speċjalizzat u jagħti servizz b'ħeffa u preċiżjoni ikun jagħmel ukoll pooling tar-riżorsi b'mod li jonqsu drastikament l-ispejjeż li jridu jħallsu l-professjonisti għal kull riċerka. Dan kollu bilan li jitneħħu l-piżijiet u l-qtieħ il-qalb li nxteħtu fuqhom, partikolarment wara l-grey listing. Fl-aħħar jiem il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella spjega ma' Net News kif il-grey listing xeħed diversi piżijiet ġodda fuq l-industrija. Il-postijiet ta' xogħol qed jispiċċaw ikollhom jiddedikaw teams sħaħ tajjeb biex jiddiljaw mar-relazzjonijiet bankarji, mal-paperwork, mal-burokrazija kollha, mad-domandi li jsiru u jerġgħu jintbagħtu lura biex terġa' tiweġibhom, dawn huma spejjeż ħanies. Ġifieri bħalissa dak li qed jiġri bil-grey listing tajjeb l-effett huwa fuq kulħadd. Francesco Catania, Net News.